Tlet irġiel ġew arrestati mill-pulizija waqt kontrolli tat traffiku li saru matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt f'Ħalaxa. Żewġ irġiel ta' 21 sena u 35 sena rispettivament twaqfu fit-triq dawret Ħalaxa fejn saret tfittxija fuqhom u fil-vettura li kienu qed isuqu. Fiż-żewġ każijiet l-irġiel instabu fil-pussess ta' diversi pakketti b'sustanza ħadra allegatament droga u oġġetti oħra relatati ma' teħid ta' droga. Ir-raġel ieħor Serb ta' 28 sena twaqqaf fit-triq Ardalam fejn ukoll kellu fuqu pakkett b'sustanza ħadra maħsuba droga. L-irġiel ittieħdu fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet. Intant, waqt l-istess kontrolli twaqfet vettura b'dawl kontra liġi li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 33 sena. Twaqqaf ukoll raġel ta' 40 sena mill-Filippini li jgħix ta' Sliema li kienet isuq bla liċenzja. Fl-istess spezzjonijiet, żagħżugħ ta' 19-il sena minn Birżebbuġa inqabad isuq bla liċenzja ta' sewqan u kellu l-vettura wkoll bla liċenzja u polza tal-assigurazzjoni. Il-vettura tieħdet fil-garaxx tal-Pulizija bit-trakk tal-Irmonk. F'każijiet separati żewġ irġiel ta' 38 sena u 48 sena rispettivament kienu qed isuqu taħt l-influwenza tal-alkoħol. Il-Pulizija se tkun qed toħroġ akkużi fil-konfront ta' dawn il-persuni. L-ispezzjonijiet tmexxew mill-Pulizija tad-Distrett bl-assistenza tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit mis-sezzjoni tal-Klib, l-iskwadra ta' kontra l-vizzju ta' droga mill-garaxx tal-Pulizija u l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.